Ġisem il-ġurnalista Daphne Caruana Galizia intgħaraf biss mit-test tad-DNA li sar. Dan ħareġ mix-xhieda tal-espert forensiku hekk kif il-ħamis filgħodu komplit tinstema' x-xhieda fil-kumpilazzjoni kontra 3 akkużati bil-qtil tal-vittma Alfred De Giorgio magħruf bħala l-Fulu, Juh George magħruf bħala ċ-Ċiniż u Vince Muscat il-Koħħu. F'din is-seduta deru 8 xhieda b'wieħed minnhom ikun Mario Scerri li qal dak li saf fil-post fejn seħħ il-qtil. Scerri qal li il-ġisem ma kienx jintgħaraf u l-konferma tal-identità ħarġet biss wara t-test tad-DNA. Qal ukoll li diversi partijiet tal-ġisem tal-ġurnalista kienu mifruxa ma' diversi nħawi qrib iż-żona tar-reat. Mill-awtopsja li saret fl-20 Ottubru tas-sena l-oħra ħareġ li l-kawża tal-mewt ta' Daphne Caruana Galizia kienet minn ġrieħi kawża ta' ħruq li l-ġisem sofra u minħabba l-isplużjoni tal-bomba li tqiegħdet ġol karozza li kienet qed issuq. Intqal ukoll li fil-ġisem tal-ġurnalista kien hemm biċċiet tal-ħadid. Xhieda oħra kienet ta' diversi esperti oħrajn li ħadmu fuq dan id-delitt. Fost oħrajn kien hemm uffiċjal tan-National Security Information System Unit Christopher Portelli li xehed li ċemplu diversi nies biex jirrapportaw li semgħu splużjoni. Filwaqt li s-soldat Joseph Bondin qal li fis-6 ta' Diċembru marru St. Joseph Farmhouse il-Mosta fejn għamlu tfittxija iżda ma sabu xejn. Il-kawża kienet ġiet deferita nhar it-tlieta li għadda minħabba li l-ebda xhieda ma deret quddiem il-Maġistrat Claire Staffrace Zammit. Il-każ mistenni li jkompli fit-3 ta' Settembru fid-9:09 ta' filgħodu.